L'umiltà è l'arma, l'esarma l'arroganza ta' ħaddieħor. L'umiltà! Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru mexej tal-Partit Laburista Robert Abela waqt li kien qed jindirizza attività politika fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista feruq is-sena mill-aħħar elezzjoni ġenerali. Fid-diskors tiegħu Dr. Abela taħarsa lejn il-kisbiet ta' Gvern Laburista f'din il-Leġislatura li minkejja li għadha fl-ewwel sena tagħha u kienet ikkaratterizzata minn sfidi internazzjonali kbar xorta qed issarraf f'investiment fin-nies mill-Gvern. Fil-fatt, Dr. Abela tkellem dwar il-prinċipji li jmexxu lil dan il-gvern u li xprunaw l-ewwel sena fit-twettiq tal-manifest elettorali Malta flimkien li kellu 1000 proposta u li qed jinbidlu f'1000 kisba. Fuq quddiem nett fil-qasam soċjali, is-settur li qatt ma waqafna nagħtuh priorità. Għaliex ikbar ma jkunu l-isfidi, iktar joħorġu l-prinċipji tal-ġustizzja soċjali li tant inħobbu u nħadnu. Madankollu l-Prim Ministru tenna li l-Gvern ma jistax jaħdem waħdu, iżda għandu l-bżonn l-appoġġ u l-parteċipazzjoni tan-nies. B'hekk il-mexxej Laburista appella lil dawk preżenti biex ikomplu jgħinu fl-iżvilupp ta' dan il-pajjiż u jwieġbu għas-sejħa ħalli pajjiżna jkollu futur sabiħ. Intom li dejjem kontu hemm anke fi żminijiet aktar diffiċli, intom li qegħdin għawillum, intom il-Laburisti li forsi bħalissa tinsabu xettiċi, se niġi għandkom, għandkom kollha, se niġi għandkom inħabtilkom il-bieb għaliex pajjiżna għandu bżonkom. Dr. Abela fakkar kif poplu maqut pajjiżna qelb sfidi kbar u baqa' miex il-quddiem iżda il-mexxej Laburista ma waqafx milli ħares il-quddiem hekk kif sostna li biex dan ikompli jseħħ irid ikun hemm ħidma kontinwa. Il-Prim Ministru nnota kif xejn ma jista' jittieħed ovju u għalhekk l-importanza tal-umiltà biex Gvern Laburista jkompli jgawdu mill-fiduċja tal-poplu biex b'hekk ikun jista' jisarrafha f'kisbiet. Huwa biss! Huwa biss bil-Partit Laburista li dan il-pajjiż ikollu s-serħan il-moħħ li jista' jibqa' miex il-quddiem. Flimkien irbaħna sfidi kbar u hekk se nibqgħu nagħmlu fi żmien li ġej. Fl-aħħar nett il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu billi sostna kif il-Gvern li jmexxiju jinsab kommess li jibqa' jwiesen liż-żgħir u li se jibqa' iħoss il-polz tan-nies. Se nkomplu ninvestu fikom, se nkomplu nibnu futur sabiħ għall-pajjiżna, għax għandna fiduċja f'pajjiżna, għax għandna fiduċja fikom.